Ninsab emozjonat daqs l-ewwel ġurnata li ġejt hawnhekk 12 sena ilu u għad jiena se nkun magħkom bħala Partit Laburista. Gburi wkoll illi l-ħolma li kelli dakinhar meta nħares lura llum tieħu gost tajda li lħaqniha. Emozzjonat u sodisfatt hekk beda d-diskors tiegħu il-professur u nnominat Gvernatur tal-Bank Ċentrali ta' Malta Edward Cicluna meta ndirizza l-attività politika tal-Partit Laburista l-ħadd filgħodu. Il-professur Cicluna li għal dawn l-aħħar 7 snin serva ta' Ministru għall-Finanzi ta' pajjiżna ta' ħarsa lejn is-suċċessi kbar li jagħmel Gvern Laburista f'kull qasam mill-2013 l-hawn. Fost dawn hemm sistemi ta' benefiċċji li waslu għal tnaqqis fil-qatt, ħidma biex in-nisa joħorġu jaħdmu, investiment fil-qasam tal-anzjani, tnaqqis tad-dejn, traħħis tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma, tnaqqis mill-piżijiet fuq il-familji u l-investiment barrani. Innominat Gvernatur qal li issa se jaħdem biex f'Malta jkollna stabbilità fl-ekonomija u l-finanzi. U jiena mill-Bank Ċentrali barra l-oġġettiv tal-istabilità finanzjarja sa naħdem biex kemm jista' jkun sew min-naħa l-MPs kollha kemm huma. Lest li niltaqa' magħhom u nkellimhom, hemm bżonn li quddiem il-barrani ninaqdu nidru bħala Maltin. Il-professur Edward Cicluna awgura lill kabinet il-ġdid ta' Gvern Laburista u qal li bi Clyde Caruana li se jkun qed jokkupa l-kariga ta' Ministru għall-Finanzi u x-xogħol għandu moħħu mistrieħ. Il-Clyde ili nafu mhux għax kien studenti għaj biss, imma għal fatt illi ħdimna flimkien minn dejjem wara l-kwinti jaħseb u jikkalkula u ħafna mill-miżuri dawk li għamlu dawk nagħmluhom riformi, speċjalment fl-in-work benefit, fit-child care u da kollu, kien jaħdem u dejjem bl-idea tiegħu. U allura jiena moħħni mistrieħ illi nista' nirtira minn din il-pożizzjoni u sa nħalli xi ħadd denju li kapaċi jagħmel dak ix-xogħol.